Li kellem kummissarju għal-istaj kun. U jkun hawnhekk. Għad kif kellna żjara stramba l-aħħar hawnhekk ġewwa d-depo tal-Pulizija fil-Furjana ġejna biex nistaqsu lill-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar x'sar minnu ir-rapport illi sar mill-FIU u illi ġie rapportat illi kien fih talbiet sabiex jitresqu Konrad Mizzi u Keith Schembri. Aħna ġejna hawnhekk biex nistaqsu lil Lawrence Kutajjar il-Kummissarju għaliex ma ħax passi dwar dan ir-rapport, x'sar minnu dan ir-rapport u għaliex qed ikompli jinsisti li ma jagħmel xejn fuq dan ir-rapport li sar mill-FIU. Imma malli dħalna fid-depo intlabna nistennew wara ftit ingħatajna istruzzjonijiet biex nitilgħu fuq aħna assumejna sabiex nitkellmu mal-Kummissarju tal-Pulizija però mbagħad l-uffiċjali li kellmuna qalulna li l-Kummissarju għalkemm kien fil-binja preżenti ġifieri kien jagħt hawnhekk ma setax ikellimna kien qiegħed fuq lif. U għal daqstant ma setax jieħu anka l-mistoqsijiet tagħna. Naturalment aħna tlabna biex nagħmlu intervista skedata mal-Kummissarju qegħdin nistennew biex minn ħina l-ħin anka nirċievu risposta biex forsi jkollna l-opportunità li nitkellmu mal-Kummissarju tal-Pulizija ħalli nsiru nafu għaliex il-Pulizija tibqa' ċassa quddiem ir-rapport tal-FIU, rapport li jikkundanna l-aġir ta' Konrad Mizzi u ta' Keith Schembri. Dihom li trussija Marju. Rispondihom bil-pjaċir kollu ġifieri. Aħna xtaqna forsi kieku nistgħu naħdu lek kummenti rekordjatu. Jekk għandek xi mistoqsijiet, tibgħathom. Qed nistiednek tibgħathom. Il-problema li meta nibgħatu emails qatt ma jkollna garanziji li twieġeb. Jien xaqt insaqsik fuq ir-rapport tal-FIU. Jiena sakemm jiena nifhimni ħaġa. Jiddependu x'inhu huma l-mistoqsijiet u ma nistax inwiġġeb għal kollox jienu. Hemm ċertu affarijiet li. Imma allura x'inhi d-diffikultà li kieku twieġibna on-kamera, Kummissarju? Aħjar isma' niftit. Ibadhom li bil-miktub. Sib xi diffikultà? Fimni, inti għalli issa jkun jagħti id-depo? Le, lejfillhom, ma ċempludi. Skużi? Għadlek bil-lejfillhom jiena. X'qallulna li qed hawnhekk ta' aħna ġejna nistaqsukom ma' Ibadhom li bil-miktub, no problem. Ibadhom li bil-miktub. Fimni aħna. Li aħna mistoqsija sempliċa kellna għalfejn ma tieħdux passi fuq ir-rapport tal-FIU ġifieri. Bżax nirrispondik mhux problema. Nibgħat li bil-miktub. Ifimni, jekk tista' tina kumment, jiena nibgħathomlok bil-miktub imma tieni garanzija li twiġibni. Nibgħathom li bil-miktub. Ħanibgħathomlok bil-miktub u ħanitlob xorta nagħmel talba l-intervista. Ejwa għamel talba wkoll. Ma naħsibx xi ħaġa urġenti di għax. Inti hemm xi raġuni partikolari għalfejn ma ħadx passi fuq dak ir-rapport tal-FIU? Tibgħathom li bil-miktub li dik ħadd. Nibgħathomlok bil-miktub mela lest, Kummissarju, nimxu minn hemmhekk. Nirringrazzjakom. All right, thank you. Grazzi, bye.